Jiena Doris Kolejro, naħdem bħala Child Support Worker mal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi għal dawn l-aħħar sentejn fl-iskola sajf. Biex persuna taħdem f'dan ir-rwol huwa importanti li tkun dedikata ħafna, illa li jirrikjedi paċenzja u jirrikjedi ħafna wkoll li tifhem l-istudent jew studenta li jkollok. Xi kultant ikolna studenti one-to-one u xi kultant ikolna studenti li jkunu shared. L-istudenti li jkollna ikunu differenti. Min għandu abiltajiet differenti u min għandu wkoll imġiba. U għal daqstan din tal-aħħar tkun daqsxejn waħda challenging u trid iktar tifhem il-persuna. Il-Child Support Worker hija l-persuna li ħa tkun l-ewwel point of reference. U meta ikollna xi diffikultajiet ovvjament irridu nikkoordinaw mal-coordinator. Importanti ħafna illi nkunu nafu il-persuna li se nkunu magħha. Il-problemi li jkollha sabiex iktar ma nifhmu dak li għandha bżonn, iktar nkun nistgħu nagħmlu bond magħha l-persuna u nkunu iktar nistgħu ngħinuha. Tajjeb ukoll illi aħna ikollna dan il-bond sabiex l-student jew studenta iħossuhom aktar rilassati u iħossuhom iktar apprezzati minn dan ix-xogħol li nkun qegħdin nagħmlu magħhom aħna. Jiena bħala persuna inħoss nikom da ħafna li nagħmel dan ix-xogħol. Il għaliex inħoss li qed inkun ta' servizz għal dawn it-tfal. Kif ukoll nista' ngħid illi għandi sajf moħħi mistrieħ li għandi ġob ta' tmien ġimgħat u tajjeb li l-FPS qegħdin joffrulna dawn l-affarijiet bħala bażi part-time, però mbagħad ukoll għandna il-servizzi bħala prorata da' dawk li jkunu bħala impjegati full-time.